Is-Sibt wieħed ta' Wissu li ġej se jiġi kkonsagrat l-art tal-Mejda l-ġdid tal-Knisja Parrokjali ta' San Pietru fil-Ktajjen ta' Birzebbuġa, kif ukoll se jitbierku s-sedja, il-leġiju u l-ambone tal-istess Knisja. Il-konsagrazzjoni se ssir waqt il-quddiesa solenni tal-lejliet il-festa titolari tal-Birzebbuġin, ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna, flimkien mal-Kappillan u l-Kleru tal-Parroċċa. Net News tkellem mal-Kanonku Anton Gallia Skanura, il-Kappillan tal-Parroċċa, fejn tana aktar tarif dwar ix-xogħol li qed jiżżanżan fuq il-Presbiteru tal-Artal Maġġur. Hawnhekk dejjem kien hawn ix-xewqa li nirranġaw l-affarijiet hekk anke li jkollna artal Mejda li jaqbel mal-Parroċċa. Iddiskutejna ħafna u mbagħad kellna d-disinji illi għamilhom il-perit Michael Xkembri u fil-fatt dawn huma x-xogħol id-disinji tiegħu. U domna ftit nistennew imma fl-aħħar ix-xogħol saġi ma domniex xi żmien esaġerat, kellna disinji sbieħ, intoġbu, ovvjament preżentajnihom ukoll lill-awtoritajiet tal-Knisja fejn tidħol arti sagra u hekk u ġew approvati, anzi qalulna kemm huma sbieħ. Wara li r-rikors tal-proġett ġie approvat mill-Kummissjoni Arti Sagra, kien imiss l-Marmista Roni Pisani biex jaħdem ix-xogħol fl-irħam kemm fuq l-art tal-Mejda, l-ambone, il-leġiju kif ukoll is-sedja. L-art tal-Mejda u l-ambone l-ġodda tal-irħam li saru grazzi anke għal kontribuzzjoni ġeneruża tal-perit Michael Xkembri se jkunu qed jieħdu żewġ xogħlijiet mill-isbaħ fl-injam tal-mibki skultur ċelebri Żurrieqi Salvu Buġejja. Ġol-art tal-Mejda mbagħad se jitqiegħdu r-relikwi tal-Qaddis Malti San George Pireka, kif ukoll il-Bejjati Adeodata Piżali u Nazju Falzon. Il-Kanonku Gallia Skanura kompla jtina aktar tarif fuq il-fonzju tal-konsagrazzjoni tal-artal propju nhar is-Sibt li ġej. Nhar is-Sibt fis-6:30 se jiġi fostna l-Arċisqof tagħna Charles Scicluna illi ħajbierek ħajkonsagra l-artal, is-sedja u l-ambone, jiġri dawn huma tliet postijiet importanti, mod speċjali l-artal u ġifieri li fuq tiġi ċċelebrata l-Ewkaristija u l-ambone minn fejn tixxandar il-kelma ta' Alla. Il-Knisja ovvjament miftuħa l kulħadd bħalissa hemm il-kundizzjonijiet ta' ċirkustanzi li qed ngħixu fihom, jiġifieri hemm numru ta' nies li nistgħu jidħlu, però inħeġġu ħafna lin-nies hekk biex jiġu jsegwu din il-ġrajja għaliex hija ġrajja importanti għaliex il-komunità Nisranija r-raħal tagħna jinġabar madwar l-altar biex jiċċelebra l-preżenza ta' Ġesu f'nofsna. L-għada mbagħad il-Birzebbuġin jiċċelebraw il-festa titolari tagħhom lil San Pietru fil-Ktajjen bil-quddiesa solenni tal-festa fis-6 ta' filgħaxija. Wara segwi l-proċessjoni bil-vara titolari ta' San Pietru, xogħol fl-injam tal-iskultur Ferdinando Stuflesser minn Bolzano fl-1959 bis-sem taż-żewġ banet ta' Birzebbuġa.